Għal darb'oħra, il-Gvern qed iservi ta' spalla biex iżomm stabbli l-prezzijiet ta' tqiq, ġwies u ċereali li jiġu importati f'pajjiżna biex itaffi id-daqqa tal-ori tal-ħajja fuq il-konsumatur lokali daqskemm il-bdiewa u r-raħħala lokali. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta Ġusta fejn ġie mniedi l-investiment ġdid ta' 12 miljun euro f'sussidji għall-importaturi ta' ċereali u tqiq biex titaffa iż-żieda fl-ispejjeż kawża tal-impatt li ħallet warajja l-gwerra fl-Ukrajna u l-pandemija. B'dan l-investiment reġgħet infetħet l-iskema temporanja li bija il-Gvern qed jaċċerta li jibqa' stabbli l-prezz tal-ħobs, it-tqiq u anke l-ġwies tal-annimali. Il-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u Drittijiet tal-Annimali, Anton Refalo, spjega kif dan is-sussidju ilu jingħata mis-sena li għaddiet wara l-invażjoni Russa fl-Ukrajna laqtet ħażin is-sigurtà tal-ikel globalment. Dan għax ir-reġjuni tal-Ukrajna u Russja huma fost l-aktar żoni importanti fid-dinja għal provvista ta' qmugħ u prodotti agrikoli. Kaġun ta' dan il-konflitt, flimkien ma' sentin ta' pandemija, ħolqu instabilità, żieda fil-prezzijiet u tfixkil fil-katina ta' provvista f'ħafna pajjiżi inkluża Malta. Aħna rridu li da settur ikun reżiljenti. Għadda minn ħafna mewġ, però l-Gvern konxu jrid jimxi spalla ma' spalla mal-bdiewa raħħala tagħna u mas-sejjida tagħna bekk għal darba oħra għas-sena d-dieħla xejn noħorġu s-somma ta' 12 miljun euro fil-Price Stabilization Scheme biex tagħmel tajjeb għad-differenza fil-prezz għal rigward il-qam, ċereali u l-ikel tal-annimali.